Pass pożittiv fid-direzzjoni tajba hekk kienu deskritta l-proposti l-ġodda dwar l-Università ta' Malta li ntlaqgħu tajjeb mill-imsieħba ewlenin wara li tnejn saret la oħra ta' konsultazzjoni bejn il-Ministeru tal-Edukazzjoni u x-xogħol u l-imsieħba ewlenin mill-Università ta' Malta. Il-punti li fuqhom hemm qbil huma t-titjib fir-rappreżentazzjoni tal-istudenti, il-proposta l-istruttura aktar awtonoma kif ukoll iż-żieda fir-responsabbiltajiet u l-kontabilità tal-Università. Il-Ministru qabel ukoll mal-proposti tal-Union tal-Għalliema l-MUT li l-Junior College tingħata aktar prominenza fl-istrutturi tal-Università kif ukoll fil-leġislazzjoni ġdida. Il-fatt li l-proċess demokratiku qed jitwessa anke fil-proċess elettorali tal-Università sab l-appoġġ tal-imsieħba kollha. Il-Ministeru laqa l-fatt li l-proposti ntlaqgħu tajjeb u stqar li jinsab kommess li jkompli bid-diskussjonijiet biex jirfina l-kwistjonijiet li għamu. Fil-waqt li fil-prinċipju hemm qbil dwar numru ta' punti, id-diskussjonijiet se jkomplu wkoll fuq kif se ssir l-implementazzjoni. Dawn jinkludu l-istruttura elettorali tal-kulleġġ u jekk għandux ikun introdott approċċ aktar dirett anke dwar il-proċedura tal-appell għal promozzjonijiet. Il-proċess parlamentari dwar dan l-abbozz ta' liġi mistenni jibda aktar tard din is-sena.